għal din il dissa laqa ta' l organizzata mill-Molta Racing Club fejn kif edin intaraw ser tibda għawek laqa ta' t tiġrijiet rizervata kolla għal zwimel ta' trot fost l-aktar interessanti għanna tiġrija tal-klassi Premier għawek propju il-Fone Refix Premier Plus tiġrija numru ta' tiġrija importanti fil-program ta' nallum ħafna debuttanti pero dubju ta' xej Aktar importanti u koll għal-Klassi Silver u għal-bidu tal-Kampjonat Executive Security għal-Zvimet tal klassi Silver l-lum serna raw l-ewel ħames heats minnu. I tal tal ewel t tal-Klassi Koperin sabu għal-karotza tatlu taħt l ordnijiet tal-Istarter. Is-surġo użerafa f'din il-ġurnata minn-numru 1 ta' wekan return ta' Born This Way, 2 fistondo 4 minn-numru 3 ta' fastlu l-4 toldu sud-est 5 distoprior 6 Dario Del Brenta 8 Ivano. Deret, sumbad, bil-numru 10, Flair Deblej, bil-numru 10, Ransibu, l-Head Over Hills, 11, double Sanfot, bil-numru 12, Influx Du Park, 13, Grisdu, 14, Eridu Normeri, 15, Imperatriz, Dar, xawek bidu, il-Real, bidu veloċi, għal li juwa Dario Del Brenta, li huwa stawna id-wek sinonimi ma dawn il-bidu ta' tiġrijiet, piuttost veloċi li jatuħ il-kmant tal-tiġrija, Wara ħemur mill ewwel fi do forre, dent magru jiprofajala wara dar il-zimel ta' d-dim biex umbat insibu l-edisto prior li fuq et jara. Lil-Michael, l-ula u ekk f'dik li raba pozizjoni, imbat imperatriz Darġ bidu eccellenti għal din id-debba ta' Charles Camilleri li wara tara l-Ivano Derez. Ivano Derez kompletila u kol f'dika l-ordni għawek biex f'din il-fazi tal-tiġrija ikkunu illi ikkompli javvanza fil-ħames pozizjoni manna ħata baratija u jibdatila. Umbat, propju il-zimel ta' Ghezmar Gafawek, born this way li għati ritorna għal-tiġrijiet fil-korsa uffiċali ta' għana u għek għara xizmin kompetizjonitu koll fil-korsa ta' dilettanti ed naraw. Issa jien qabez minn fast Lulu li man ta barra qed jipprova wkoll jibda tila b-saħtu wawek Zin il-fażi tal-tiġijal kemm now il-baldakino qet jażel li jiprofa jidħol wara imperatriz darġ f'din il-fazi, pero emmek jisip li l-gris dunni illi emmek jilqaf dak il u jitla emmek propju e, bil-debbatija u Robert Polidano, biex unbaħt johroċu kol edisto prior wara il zimel dario del Brentan nistan najdu għanna battaglia siħa ta' zwim il u provaw jisibu postom għall-assalt finali. Dario del Brenta dejjem minn Imperatriz Darx li se ta' kumpanjaħt nejn fuq barra fil-mikxuf edisto prior fil-ston dofori segu f'dik post flimkien ma' fast lulul lulu li kollu diffikulta biex i l-assalt tijaw t fuq naħta barra gris dun għet segwi tajje ma' fler de Blay, il-li manda l-ebda spazju f'dawn l-axħar 300 metru ta' din il-li t iġrija me ta' fuq u dim bras Dario del Brenta u Imperatriz Darx edisto prior għet prova jitla fuq barra għall-attak il għaw is spazju fler de blej minn ġonof il-qatta biex tibda l-attak fil-dritta finali Imperatriz Darx marret fuq qudiem attakkata minn fler de blej man-naħa ta' ġewwa tagħha Paul Galja wek l-aktar veloċi fid-dritta finali u Imperatriz Imperatriz Darx kollha tagħla fit post wara fler de blej debba oħra illi sabet l-ispazju biss fl-aħħar 200 metru fler de blej deret b'saħħita però imsakra tul l-aħħar gurva finalment fi dritta finali sabet l-ispazju tagħha u bekk u koll vassalt finali toħroġ rebbieħa minn l-istess Imperatriz Darx u batrajna lil Edisto Prior jala fit-tielet pożizzjoni Arraba post kanna ġlida sħiħa bejn Double Sanfot faslu lu kif ukoll Dario Del Brenta il foto finix min daħal fl-aħħar pożizzjoni valida għal premijiet rebħa però sabiħa wekk għal Fler de Blej l-ewwel rebħa tal-ġurnata wkoll għal pol Galja fit-tiġija tal-klassi Koper. Nifiku l-li ta' dan il-sucċess per <gib> mezz ta' Flair de Blake kifet najt l-ewel rebħa ta' xaw għal din s sena sprint ta' jieb mod partikolari ma' tu l 400 metru kien possiblu kien bizzejet biex ju għaslek għalli Flair de Blake it-tem rebiħa prosit. Iju, kalli nam bernajnu. Jisni t-fajt emmek, għattissa noqotaw, noħu ċans minnawek U fimni t-triq fil-kur għomeċ laħan irbaħax kontad nil-u raħafna, imma għamlet finish tajje po ġon sidrit li għatfadalli. Fil-fat kunħan għalek kienu importanti għafna l-axħar mit metru biex fl-għak deb li ta' mill rimonta taħħa fuq innaħħa ta' barra u ta' sal ovjament din rebħa. Iwa, maħleċ ma' triqo u dak li sprint un ta' tu li fl-axħar. Ġonof sidrit xasajt għaddejti mill-mizzjem l-liħor, xasajt laħan l għawel. Għati għawek jibditu kol li klija t-tinitġrija tal-program, t-tinitġrija rizervata l-zwimel tal-klassi bronz għawek għanna b'numru 1 l-Dog dell'Ormeni, t-nejn kaporal della Rib numru 3 Gifsimi di Leone, bil numru Erban Bambat Jaka de Kristal 5 Good Buzz, 6 Boko Won 7 Galiz du Patoral bil numru 8 Express Novo. It-tini fil-lira tiftaħa mek, tiftaħa debuttanta ta' din it-tinitġrija jara de Piencor, 10 Ideal Pierġi, 11 Iglesias Boċa Jeftnax, Hermes du Vivier, bil l numru 13 insibu lil l-dak li huwa emmek debba pjura 14 Aistar u 15 de Valdor bidu uffiċali ta' dini tiġrija bidu regolari għawek għal-parteċipanti kolla fost l-aktar veloċi, good buzz pass-soltu segwit mill-ewel Min Giuseppe di Leone li mur fil-tini posta u għek f'dan il-ħruċ ta' din il-tiġrija fejn issa edin narawu kol zvimalohrajn li naqdu ma dawn ta' u din fostom jakka de Kristall li t-mur fil-tilet pozizjoni mal-naħa ta' Rail biexum bat edin narawu għarajam mek li dak li juwa il-zimel il ta' Paul Galia mek propju għan il-kaporal

il-liżam. il-vantaċ minn propju Pure Islet li jissa inaqdet mal-naħa ta' barra tija -m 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 bat insibu l gcm di Leone li zom dejjem il-posta wara dar il-lider minn Jaka de Kristal u Express Novo Vdika l-ordin bat komplu l-oħrajn fostom kaporal de la Riga patural dog de l-ormeri kifu kol Boko Won Min-naħa ta' jti provaj avvanza Hermes du Vivier li palissa ijat tila b-sahtu mal-naha ta barra wara ħamel l-istess i-star ta' Leon Zammit li jtibrova u koll javvicina li l-leaders din li tiġrija kif issa da' unizmina un l-abdu laħart 150 metru ta' din l tiġrija dejjem fuq il-dak li distanza ta' 140 metru fil programm tal-lum, fuq u dim, good buzz, jiftaf ftit tal-vantaċ, ġusimi di leone, mek, tita diffikulta biex jisegwi il-pass ma' ta' u dim, u għakif dawni zimel issa daħlu 600 metru ta' dini tiġrija, ġusimi di leone, zommi t-tini post minn dak li huwa, id debba jaka de kristall, unbat għanna l-propju, mek, Paul Gallia Kaporal u Kaporal Delari, provaw l ispazju minn dawk li huma kifu kol zimel oħrajn jipruvaw, javvanzaw tli fuq il-naħa ta' barra f'din il-fazi, li veloċi mill-insegwituri ta' good buzz li diħel wahdu fi dritta finali, li liwa dok del-ormeri li fil-qatta tal-insegwituri għet prova jisib l-spazju kol biex jibda l-assalt finali tijaw, pero good buzz għaw eċilu jihu vantax tajjef din il-fazi tal tiġija vantax ta' madwar 10 tulijiet minn l-insegwituri tijaw, dok del-ormeri u kaporal Delari biexbek biex li jidelli li u il johro rebiħu kol facilita good buzz minn Dog de Lormeri u Caporal de la decidi deċidi l-foto u finish bejnietom il-raba post imur għal Charles Camilleri bid-debuttanta jara de Pienkur li kella u kolt mim ta tiġrija taħħat tajjeb u veloċi il-li ra' tisra il-raba pozizjoni minn Giusimi di Leone. Dik kienet mela tal-programm tal-lum, rajna nistaw najdu għek dominju assolut minn Good Buzz illi ħalk mant wara ftit metri mill-bidu li t U ba' blistess kmant nistaw najduwek għanzi għaktar madda u t-tualet it-tiġrija għaktar kabru biex ħareċ rebbiħ nettament għawek mill-insegwituri il-fuq minna xartuliet il-vantaċ għawek ta' good buzz fuq il-tini post li seriġi deċiz għara li jider il-foto finish bejn dawk li juma kaporal del u dog del Kirstin, nifraħlek, dan iż-żimel l-lum minn kellek numru tajjeb, ma kienx qed jibda fost l-aktar favoriti, għanzi kważi najdu kien pala outsider, peror r-nexxilek, mux tal-li t fuq tal-li nistaw najdu t kontrolla kbir din it-tġrija mill bidu sal-axħar. Nizzijem l għajnuna għanna, l-lum jgħak darba fil u l-darba kellu numru tajjeb, ma spiċċax bil-ħażin, jiġifieri tajjeb spiċċa. Xorta għana għafiduċa fih ma konċ, ħanajt tlaħna rebaħ ta u kifrab, ma mar tajjeb ħafna Dik li kontan, li kem li kellu tiġi zina, pero me kienem t zwimel li dak li jkun li kienu ktar fansijati, pero il-mot ta' kif id-domina t-tiġrija l-lum, specialment mill-axar 500 metru, nistaw najdu kienet wahda li sorprendit Nizzeme jek mur d sprinter fl-axar t naqra minn kmieni, Għax jgħak ma s-suqx bħiħ l-axħar l-ħamess miħja xort għamit Għandu ġrija wahda, ma jibqa bieħ, bada jġrija b-saxħu l-ewel dawra, għat t-tissa l-axħar dawra minn l-aqwa jħawwelu, morna xienna. Juri għawek naraw il-bidu ta' din il-tiġrija propju it-tiret wahda tal-program. Għawek sejna tal-klassi silver fejn għanna bil-numru wieħed għawek fl-ewel. Għanna l-ħit numru wieħed tal-Executive Security Championship għal zwimel tal-klassi silver bin numru 2 għawek għanna l-Nelso Delpa, 2-4 Atos Piken, 5 għanna debuttanta Louisiana River bin numru 6 Fangio Madrik, 7 Fox Rot Maybe, Disa' Elegant Frost, 10 Time to Pay the Pipe bin numru 11, Diablo Castellet, 12 Quite Ewood bin numru 13, Kadol, Delano 9, għawek bidu uffiċali u bidu tajjeb għal dik li hija il-debuttanta ta' Jezmar Gafa, Louisiana River il-jina tiħu il-kmant minn Enzo. So, del Delpa li u kol jiprofa jamel assalt kmini għal-lid ta' dine l-tijġrija finalment kun Louisiana Rivelli li tmur fuq u dim l-istess Enzo Delpa, un bat Elegant Frost segwi fit-tielet pozizjoni minn dawk li huma Artus Pekan u propju wara għandu lil Diabolo Castellet. Dawn isegwu hemmhekk żwiem l-oħrajn fejn qegħdin naraw hemmhekk f'dik l-ordni l-parteċipanti li qegħdin javvanzaw speċjalment mal-naħa ta' naraw attak b'saħħtu għawek f'din il-fażi tal-tiġrija l-Zimel ta' Zimel, skużawni ent Kadol u Emily jmur tnejn fuq naħata barra fil-mikxu f'hawnhekk, pro dan il-mod joqrob xi tal leader ta' fejn dan da dejjem insibu l Louisiana River Enzo Delpa u dak li Elegant Frost issa kadol Dylan u Emily laħħaq f'raba' pożizzjoni minn Atos Piken u propju Diabolo Castellet segwu f l-ordin bad oħrajn fosthom insibu lil lui mac eh, il eh, zemel proprio eh, palista fil-seba pozizjoni għanna l quite Ewood un baħt għanna għara ħemmek l fanġo Madrig biex bekk din il-fazi tal tiġija ed-din inkomplu naraw l-dawn zvimel javvanza un-fakrukom illi erba iridu jamluwa għal-fazi ta' semifinali minn din l ewwel heat tal-Executive Security Championship għal zvimel tal klassi Silver fejn għanna dejjem l-Louisiana River li la fil-lid samil-bidu ta' din il-tġrija u segwi Enzo Del Palim, mill ewwel ħa il-pocket ta' waraja sam il-bidu net, un-baħt l-orni kadol della għanna l-Elegant Frost, issa jibda l-attak ta' Diabolo Castellet, t-tlita fuq il naħata ta' barra u zimel ta' Rodnigat, Gat, tila komdu komdu mek White Ewood ta' Charlton Gauci, segwit minn Atos Piken, un time to play the pipe u fanġu madrika kif da' un-zimel edin, jaffrontaw laħar gurfa fuq u d-dimi dejem Louisiana Rivera u il-kman. Rod Awek, il-ġez marga jitloba il-massimu f'din il-fazi tal-tiġrija, biex ed edin naraw li Lenzo Delfa jissilet ma' Diabolo Castellet għal-tini pozizjoni il-raba postu kol missilet wara dawn ta' uddim Louisiana River peru għetin eċila zom vantaċ net f'din l-axar metri ta' din il-tiġrija biex toħroċ rebbija fil debu taħħa ġewa pajizna Louisiana River minn Diabolo Castellet Enzo Delpa unbat propju kien kwajt Ewood il-jala fil-raba pozizjoni emmek l-axar post validu għal għal fazi ta' semifinali. Nawek stennew il-konferma ta' din il-rebħa ta' zimel ta' debbanzi. Louisiana River li dominant mill bidu sal-axar din it-tiġrija rizervata għal ta zimel tal klassi silver l ewwel wahda taħħa ġewa pajizna debut u koll brebħa biex bekk Louisiana River tala rebbiħa ta', ta din l ewwel heat tal-executive security championship għal ta zimel tal-klassi silver. l-ewel ħarġa ta' Louisiana River f'pajizna ġezmar u wissu suċċess ma' Prosit. os. Grazie kienet. Nkellu l-Murtajev kienet. Id-dabba mill-li Malta, dal-ħal l leġemat għamlet xoħla training tajib ħafna. Mill-lu l-Murtajev kifet l-ek, id-dabba tibda n-suq u d-ditni kien. Ekkur neċi l-ek poġġi mux bis-zammejt l-ewel post, pero saħan sitra u l

Maturja wekka d-dajna għaldik li jirrabat iġrija tal-program kif t-daraw inkomplu fil-Executive Security Championship d-dajja marżwimel tal-klassi silvera wek 13 il-partecipant erba jamlu għa semifinali bin numru Elton Magic 2 ċibajlu dirati bin numru 3 Equator Mozan erba Oa Kennedy 5 debuttant Farmer Dumuline bin numru 6 tansibu l-Klammer unbat 7 xendela n-dissa kutmin jak Gordon Quick d-dissa foli d-dela għanda 10 emerot vebe 11 hego għasmar truffi l 13 Pokémon Unsafe ed bidu tajje pa wekka l-4 parteċipanti uwa finalment uwa Kennedy li nexilu jihu il kmand ta' din il tiġrija uwa Kennedy għal dak uwa propju dilin balda emmek imur fuq u din l lew fazi ta' l-tijrija posta xerijs farruġa per mezz ta' Ekwater Mozan un batman naħata barra il-pressjoni dejem naħa ta' zimel Klemer il mar mal naħata barra tal-leaders kmini f'din l-tiġrija, Rodni Gat per ta' debutan Farmer de Mulinet jazel illi jiddeħol wara il zimel ekwater Mozan issa u vol jitla emmek fil-raba pozizjoni biex bad, dik l-ordni il-Zimmer Pokemonas, sal-Clint Gauci, kif dan Zimmer jaraw warajom umbat li l-ċibajro dirati u dak li huwa emmek il-zimel id-debbanzi ego smart segwita minn enċen sack għandissak umbat zwimel uħrajn f'dajem fdikal għal-ordni għedin naraw l-dak li huma mek il-parteċipanti l fostom Eltin Magic u propju għandu manna ħatawara l-Folideland u propju Emerald ve' bek din il-fazi tal-tiġrija għedin inkomplu l-għaraw dan l-attak li jissa wasal minn dak li huwa Easy Detruvil li l-lider stadin il-tiġrija finalment ikun Owa Kennedy li nesċilu jiddefendi il-vantaċ tijaw minn dak li huwa dejjem il-pressjoni ta' Paul Galia u Zimmer Klemer lu wara dawn un bat emmek uh, debutant Farmer de Moline u Easy de Truville ċibajro bajro u kolli prova izzom il-ritmu ma ta' uddim u ekki fuq uddim ekwa termozani neċilu imur filkmant wa ekwa termozani li jissa għamel id-differenza ħareċ min wara dar il-lider u attakka u Ha il-lita di għara wara Farmer de Moline li għati fit fitini post Easy de Truville għati neċilu jaddi fil tielet ta' pozizjoni għati avvanzatajja ġezmar debba ego smart, ċendel għandissak is-sak, nsfakrukom li dawn qed jissiltu għall-ewwel erba' pożizzjonijiet li jagħtuhom l-aċċess semifinali tal-Executive Security Championship fuq Ekwa Termozan Mozannu Xeris Farrugia jieħdu vantaġġ net minn dak li huwa farmer de Muline u jidher jew iħder jagħmlu ta' Xeris Farrugia, Ekwa Termozan minn Mekk il taraw propju debuttant Farmer de Muline li jalaq tajjeb fid-debut tiegħu fil-tieni pożizzjoni il-siltu għat-tilet post e eh, mekk xendir għandissakku da forsi ego smart għasmart tala fil-ħames pozizjoni pero il-rizultat jieġi definit aktar-tart minnaħa tal-ġurija. Nettament uvek uh, il-vantaċ, però, fuq il-ġister għal dak li kien Ekwater Mozan, bat-tak sabie fl-ħar 550 metru, xeriz farruġa poġġiet il dan Zimel, fuq min emmek, nistaw najdu għek ħareċ rebbie minn farmer de Mulinet. lek dan iż-żimel Ekwater Mazen dik kienet it-tielet darba tiegħek fit-tiġrija li soqtu inti u nistgħu ngħidu dejjem mar tajjeb. Żewġ postijiet fit-tieni post u llum ħareġ rebbieħ nistgħu ngħidu fl-aħħar mija kif mort fuq qudiem kien jidher biċċar illi li żimel ma ħaj jħorġ rebbieħ. Iva, iż-żimel naqra difficultus. Kif l-hom qabel, ħallit l-għal pejs bil-mod, Bek, lajtu dawra qabel U dejsa ħal laħar. T-iġri kol li mkina t-fuq il-pej s-sew, m Ejwa Iż-żemel ma' jibat legħu diffikultus Ma' ma' zbalja, ma'

Dawn il-baldakino jħu tluq tajjeb jessiret ma' Global Taxido għal-lid ta' din it-tġrija finalment nkun naw il-baldakino jalaq għalak ma' naħat għal-rejl minn l-istess Global Taxido. Mbatt propju bitnik turgo jala emmek ma naħatarri fil-tilet pozizjoni biex bekk, mbatt f'dik ordni għedin naraw zwimel oħrajna wekk li t-lajn propju veloċita f'din il-fazi tal-tġrija fejn għanna. Umbat l-dawk li juma emmek il l-etetakka u ma l naħata barra fostom desser kompril jissa li l-half teġe u jimur t-nejn fuq Naħata barra fil-mikxuf ma l-lider stadin il teġrija jikomplu warraja. Umbat fler Margarit u wiki wakivu jisseg umbat Triumph ferm min dak li juwa Askow Giant l pozizjonijiet għal Emerod Gigi u debuttanta med Princess fuq u dim gosse jala l ewwel 1000 metru ta' din t tiġrija kolla nistaw fil-lead minn Global Taxido desser kompri u għalf TGM mek fil-raba pozizjoni għabel insibu l-bitnik turgo wiki waki u mbatanna u koll l-Fler Margarit minn dak li huwa Giant Trion Ferm jibqa dejjem l-axar zewġ pozizjoni jieta l-Emerald GG u med Princess kif ta' mżmima maraw lebda movement f'dik l-ordni ta' homa din il-fazi għatanna dejjem fuq u d l-gosse Fredanol Nol għet jinexilu sissa b'facilita u koll il-lid ta' din il-tiġrija bat għedin naraw il-pressjoni li s-sa' minn deser kompri minn naħata wara jitlab saħtu asko ġajn ta' għek il-axħa issa fil-raba pozizjoni zimel ta' polgarja Garja li jinexilu u koll jimur fil-tini pozizjoni waraħ Princess, il-segwi jisu del mek għal Ludovic Gigo biex marreti fil-raba pozizjoni ma' Global Taxido u għara dejjem il-leader Gosse Fredano dawn l-erba jinqata u xiftita li minn bitnik turgoz bimma l oħrajn li għati s-siltu biex il ma' dawn ta' u din fejn Fostom minn wiki wakiwu, pero fuq u dim Gosse Fredano minn Asko Giant li daħal għal ftit momenti għara għax un bat għanna l-Med Princess u Global Taxido Gosse Freda jibda l-sprint finali tijaw Jinn xilu jiftaħ vantax ta' tlettu li minn l-istess Asco Giant u johroċ rebbi għawek il-Gosse Fredano minn Asco Giant Mad Princess u Global Taxido forsi biftit minn Flair Margarita tal-kem il-foto finisċedinna minn daħal firraba pozizjoni repħa sabiħa għawek għal-Gosse Fredano Zimeniħor illi l-Lidja mill-bidu sal għawek din id-darba għal-Nowell Baldakino johroċ rebbi min dak li juwa Asco Giant madwar tlet tulijiet unbat Med Princess fi tielet pozizjoni l-foto finish jgħidinna min għamel l-istawnej duwek minn qata l aħar biljet validu f'din it-tiġrija raba post bejn Global Taxido u Flair Margarit. Nifiru l-rekord ta' din l-ewel u kol ta' no il-balda kien of dan il-nofs ta' l-lum bżima li nafħu kol fil-istagġuni li jadda jirbaħ mux bis jikbaħ imman ki anki kampjonati, saħan u din id-darba l-ewel suċestija u jasal, wara li pratikament kont u dimal l-parti twila ta' distanza. Proset. Zima l-albu tajba għafna, il-numru tajjeb, għatniħu ċansniħu l-lejt, għallew nikwietu, u tajjeb. Ekku, baħġej tajjeb, kifet tajjeb, tajjeb, ħafna ferm, tajjeb, inti nowil, fi dritta finali. Ekku, naskoġa jint Paolo Gallia, jiprufaw jers u viċin, pero, bajt iżom dak id-distak ta' zewċ tulijiet, let tulijiet, -tuli permetti lek ma jkollok lebdat batija. Iwa, għat il-lejtu, metlu għal dawra kifrit, għat sa għat fil tajjeb għawek għaddejna għal diklija s-sitti ġrija, il-rabaħit mill-Executive Security Championship għawek mill-propju ħamsa li għanna fil-programm ta' nallu ma għawek għanna il-numru 1 Poesi Cluster 2 Dream Tolt bil-numru 3 ta' għombat insibu l-Gabi debuttant bil-numruħam sambat Anna l-Evita Destre, bil numru 6, 8, seba 7. Debuttand, din id-darba Flamenco e Fedo, bin numru 8, disa Greizios, bil numru 8, 8, 9, 10, great 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12, 13, numru 15, Suzawni, 10 Don 19, 20, dugule u tnax il-kamino dell-u għawek bidu uffiċjali ra' l-bidu tajjeb għal dak li huwa Andrew Farrugia per mezz ta' e għaw evita destre li tiħu l-kman ta' dini t mill-ewel jitla egzekwo dekos li manna ta' barra ġezmar għafa biħirne xilu imure għawek fil-lidi għakif fil-fazla tiġri għadina mela l egzekwo dekos illi il-li emur għawek fuq u dak li juma id-debba vita destre un bat poezi kloster il-segwu naħata l-naħa barra eza biodu għule bħalissa filmik xuf għara għandu l-rodni għat ta' dak li juma mek il-zimel, skużawni, ċaltin għawċi permezz tal-zimel tijaw debba wait wat mbaħt għanna u l-avvanz ma naħa ta' barra ta' dak li huwa redent magro għawek li permezz ta' done zaħk jattakka għawek li l-leaders ta' din il-tijġi Zimel li u għadu rebħa fl-axar dera tijaw fil-wakt li l-leader sissa u għadajem egzeku dekos zimel Illi li jgħat jieġi għawek f'din il-klassi wara l-nizel mill klassi għol biex f'din il-fazi tal-tiġija eżegwa de għossi ma n-naħta baratijaw l-dak li juwa dejem il-zimel don li kompli javvanza emmek fl mal ma fil-pocket ta' wara l-lider id debba evita destre umbat eżabjo duggule poesi kloster u propju wara dan umbat għanna l-għabbi emmek Charles għedha t-avvanza issa fil-ħames pozizjoni bħat il f'dika l-ordni jemmek parteċipanti uħrajn li għedhi pruvaw juqorbu erba ta' uddimek għek jifdaw nizmim l, l wasfadlu issa, l laħar 600 metru għat mim fuq uħdim dejja matana l-ezeku dekos li jider sissa jgħati kontrolla assolutament jemmek mill istess don eżak evita destri eza biodu u għebbi kifedna li kienet għetta attakka fil-ħames pozizjoni meta dawn d-deħlin issa għall-axħar 300 metru ta' din il-tġrija, Ġezmar margaffa jitlob l-zimmel tijaw, użijte il, il veloċità jibda jinqata minn dawk li juma l-insegwitu rriti għaw, de kossa jitħol wahdu fi dritta finali madwar 3 turijiet il vantaċ minn donezak e vita destre u Gabi, e kif dawn edin jall u għawek l-ħar fazi ta' din il-tġrija u iżimel e de kossa u għek li jider ser johro xebbie, de kossa ġez margaffa minn dak li huwa donezak u e vita destre tala koll firraba, raba pozizjoni għawek sinjuri kif sajtu taraw mela rebħa sabiħa oħra għal-Zimel illi fil-lead sam il-bidu għat iġrija din id-darba jkun egzeku dekos ta' ġezmar għafa illi wara li attakka fl-ewel ftit metri Nistawna id-wek wara 400 metru ħallita din t-tġrija minn emmek maħares l-ura għattu bl-sprint finali tijaw fl-axar 400 metru jirnexil li jiddistakkaruħum l-avversarji tijaw u joħroġ rebbie u koll faċilment pal-mamlu uħrajn qablu f'dina il-nistawna id-wek laqa ta' t-tġrijiet rebħa għal-Exekwo Dekos fl-Executive Security Heat n-numru 4 għal-Zimet tal-Klassi Silver. għalek. Dan iż-żiemel l-lum simtendik qed jibda bħala favorit għar-reb ta' din it-tiġija żiemel li s-sena l-oħra meta d-debutta rajnieh mill-ewwel ikollu tiġrijiet tajba. Issa wkoll hemm reġa' sappostu fi klassi silver u minkejja li kellek forsi numru mhux daqshekk vantagġu s irnexxielek mill-ewwel tikkontrolla din it-tiġrija. l-orajn, mill l-ewwel u t-tieni,

مارجو كورسا ديفيرنتي الستوريا كانت موتي هور ايفا فتا دينت لوري اش قلت انت يا دو بياشيل واش قلت انت رجعت في الفورما يدار لوري نفرح لك għaddejna għal dik li hija l-seba' tiġrija tal-programm l-aħħar waħda minn dawk li huma serje ta' ħames ħit li kellna għawek fil program ta' nallum serje ta' ħames ħit li bdew l-Executive Security Championship għawek għal żwiemel tal-klassi Silver erba' oħra fil program ta' tiġrijiet ta' għada propju għawek ġewwa il molta Equidrom bin-numru wieħed Jador Sugar 2 Summer Az numru 3, Demon de Bezvre erba' Carlos Dugarabin bil-numru 5 għanna lil Awaj Turgo 6 Fast and Good seba' għanna li l-emblem kastelet, t-tminja emerald debuġi, disa d-judo kani, 10 xanti seks kalibur 11, Envio utnax, kambek għawek, bidu li na tal-momenti ilu għawek, ed naraw il-bidu tajje għal dak li huwa iżimel demon de la bezvreli, finalment ikunu li jmur u jieħu il id minant il-debba li kienet fl-ewel pozizjoni, fl-ewel fazi ta' d propju dik kienet ġadur xugar il-lissa et il poket ta' wara l-lider F'dika l-ordina raw hemmhekk li l-żimel xandiż ex li wkoll kellu t-tluq tajjeb l-ewwel fażi ta' din it-tiġrija kemm kienet jibda bit 10 minn mal-karozza ta' tluq wara ħew mbagħad hemm li tira tajjeb illi issa qiegħed jinqabżu Ovjament minn dawk li huma żwiema li qed javvanzaw mal-naħa ta' barra qegħdin taraw fost l-oħrajn lill-NVO li jagħmel attakk li waslu sa tielet pożizzjoni man-naħa ta' barra tal-leaders u mbagħad Anna hemmhekk fosthom insibu li li dawk li juma comeback li għet jattakka tlita fuq n-naħta barra jaqbes il-fast and good li sissa ki għet zom postu wara envju kun finalment għawek dan izzim comeback li jimur t-nejn fuq barra mal-lider demon dela la bezvre demon de la bezvre de minn comeback u ġador xugar envju u dak li juma xanti seks kalibur summer raz, u fast and good un battira tajjeb evdika l-ordni jemek emblem kastelet min zwim l li naraw ma mal naħata ta' din il-tiġrija fejn fostom em emerod de buġi kifu kol e, propju e, l-dak juma emmek samerez u propju u kol l-zvime l-ohrani tal aħar e, pozizjonijiet fejn issa din it-tiġrija tara rritmu illi mbidel il fast and good et jattakka mill-naħata barra minn dawk li juma fl flimkien ma' emblem kastellet li ta' fuq naħata barra minn Belmon de la vre u Kambek li sissa għadhom edin prova jirreżistu għal dan l-attak ma' naħata ta' barra tagħhom jirnexxilhom sa din il-fażi ġadol xugar iż-żommi post mal-naħa ta' rejl sissa Ada ma' ingħatax l-isprint tagħha hawnhekk fidejn dak li Korti Denison Cortis tiprofa jsib l-ispazju wkoll Envju ma' ta' barra emblem Kastellet kellu jitla erba' fuq il naħata barra ti prova jagħmel l-istess Summerez din il-fażi tal-tiġrija wek meta din it daħlet għall-aħħar 150 metru tagħha fuq qudiem Mark Kambek minn emblem Kastellet, emblem ti prova lil kambeka u għek, kine xilu, imur propju palissa awek, raina, l -l uwa, bezvrei, u għemblem mblem kastelleta u għek minn un bat rajna lil dak li juwa, xanti seks kalibur u demonde la bezvre jistiltu għattilet u raba post, t min l-izbaħ għal din il-tijġrija, finalment jine jkun għek Johan Aksisa li permetz ta' emblem kastellet joħroċ rebbiħ minn comeback għemmek madwar on ta' vantaċ Shantis Excalibur e alla posizione a Rodnigat, Menedak e Liua, proprio il leader Tatiglia, Demon della Bezrel finalmente. għawek id-defenda il-raba pozizjoni l-axar post biex jihu postu fis semifinali ta' dana il-kampjonat tal-Zwimel tal-Klassi Silver. Għedin taraw sinjuri tiġrija mill-izbaħt mi minn ċert immens, finalment l-sprint ta' dak kien emblem kastellet jati rebħa għawek fdin il-ħames hit tal-Executive Security Championship. ta' dan il-sucċess content najt l-ewel u f'malta ta' emblem Kastellet niftakru dan il propju id-debutta fl-ola klassi, pero jider il-issa għet pil-formati forma propju f'dan il-kampjonat eb dan l-ewel suċess fl izbaħt mim il-li kena sissa matul dan il-nofsanar. Prosit. Iva kena t-izim fl-ola klassi. Beda season ma kienġ daqsek tajjeb, un bat spicċa naqsu dok il-punti tal-tas-sajf tajtu u preparazzjonietu ġieżat tal-dan il-kampjonat tal-klassi silvet. Joħan xraġa dwar din il-tġrija, Ma iġ fos daw killeg s-sistejt fil-bidu. Ovvjament, kellek it-tama żimel kien si attakka tajje fl axħar kif fil-fat dritta finali akkanita ferm bil-attakku kol ta' comeback ta' Joseph ta' il xi mumenti u kol kien u d-diem pegorni xilek ta' bżu propju fil momento opportu. Iva kienet il-zimel fil-bidu kien da' xej daħal li da' mal-karotza u taħja net li fnaqa fil-bidu għax ċans t-jow fl-axħar ħajkun zgur għax nafli u zimel b-saxtu. U ħajja rekk li t-tlef kollox fl-għorftit metri, infatti kelli għadha me t tas-sajf lawel il-100 metru, zimmer kallu għizk u nafli l-idakċaj fil-bidu. Għab patallum johu li u bil-kurraċ? Iva, konti li idakċaj man erbaħ, xrishtat t-tizrija u ġabaħ. Johan. Grazie li l publiku kollu. Kurja u għekke tibdaw kol l-8 ġrija tal-program Phone Refix Premier Plus Race number 3 għawek għedin naraw t-ġrija tal-Lola Klassi propju fil-program tan l-lum bin numru lesku Black 2 Nelan Barok bin numru 3 debutant Kondior uh, bin numru 4 debutanti iħor darba Django Dubocage Hamsa 5 Dreamer Boy 6 Duxor de Getz t-tile debutant għedin t-ġrija bin numru 7 Eldorado de Vert Minja Carnaval du Vivier bin numru 9 Ellington Dream 10 Fuar del Finji bin-numru 11 Al Capone Stecca wkoll debuttant tal din it-tiġrija l-istess bħalmuwa Formi Zimel bin-numru 13 awek f'din il-tiġrija qegħdin naraw il-bidu uffiċjali propju ta' din it-tiġrija għal dawn il-parteċipanti qegħdin naraw il-bidu veloċi għal kondjor kif uħut mill-żwiem l-aktar. Nista' ngħidu hekk in vista ta' din it-tiġrija kellhom xi ftit diffikultà mal-tluq tal-karozza fuq qudiem kondjor Ġulin Farrugia u hekk dan iż-żimel li nexxielu jieħu l-kmant minn dak juwa il-zimel Duxor Degetz Duxor Degetz, il-poddejn Paul Gallien bil-ġaketta. Ovjament Tassita sita dan il-zimel Eldorado de Veru zimel il-li izom il-tilet pozizjoni mbat wara yom, em dak li juwa Carnival du Vivier wara dawn mbat um, zwimel fostom Dreamer Boy il-li jinsap fil-ħames pozizjoni wara lil l-dak li juwa Espoir Delphin G kif il Dreamer Boy il Dreamer jitla emmek fil mikxu għalli wara emmek l Ellington Dream li jissa jihu il-ċans li javvanza propju wara dar dan iżzimen ekki kif propju kol li kun ġango du li jiprofa jibda javvanza fdin il-fazi tal tiġri emmek ħalli l-posti ta' naħata wara jattakka tlita fuq il naħata barra jinaqat ma kondjora wek vost ta' naħata u kondjor issa jara l-attakka emmek ta' duk sord kifu dak li juwa emmek il zimel ġango du kif din issa fil-veloċità taħħa jibqa pozizjoni il-Dorado de Ver li jżom il-post ta' wara il-leaders jistaw najdu għek minn dak li huwa Dreamer Boy u kif nikoll il-Zimel emmek ta' Kejlin Borċ propju għanna l-Karnaval du vivjene kif dawn jizmimel jista ser jitlu fi dritt tal-facċata kondjor jistaw najdu għek in dejjem f'kontrolla kontrolla assoluta għal-din il-tġrija ma' naħta baratijaw ġango du bukaġ jista jtibogġiħ taħt pressjoni il-Dorado de u duk sordi għetz li jista jitla tlita fuq il-naħta barra jibda l-assaltijaw fuq il-leader zimel ta' Paul Gallia wara El Dorado Eldorado de Verki fuq il-zimel Karnavaldu du Vivjell għet l-spazzju tajjeb wara kif u d-dim għet ġango du Bokaġ, ġango du minn Duxor de Gez, veloċi aktar minnom il-zimel Karnavaldu du Vivjell, borċ għet jisib il-veloċi ta' ta' zimel tijaw, għawek biex jinexxilu il-ħak rasim bras matnej ta' u d-dimu, Eldorado de Verki għandu bżon l delfinġi jina ta' kif il-zimel ġango du Bokaġ jider il-ħasprinti jħorf din il-fazi, Ludovic giga, għajt faċli biex jabbanduna il-lekjuma l-opposizjoni tijaw, e kif mannaħat għabarra barra del vinċi edi profa, l-axħara sal finali, espor del vinċi fuq dak li juwa ġanku d-bokax, ġanku d-bokax, mela fuq u dim, li jiftaħ il-karriera tijaw, ġewa pajizna brebħa li għawek, propju fosna ġanku d-bokax, zimel li tela fil-mikxuf fl-axħar 1200 metru u baħ jistaw jamel u għek, jistaw jamel pressjoni sal-axħar fuq il-lider tal-tiġrija pressjoni li tatu l-lead fl 500 metru, Ludovic Gigo jerġa jisib iż-żimel tiegħu preparata l-assalti ta' dritta finali, assalt ta' Espoir del Finġi, li finalment ikollu jikkuntenta bit-tini pożizzjoni hawnhekk f'din t tiġrija Eldorado de Veri żommi tiret post u raba' pożizzjoni t tmur forsi għal Karnaval du Vivier biftit minn Ellington Dream tiġrija mill-isbaħ debut feliċi għal dan iż-żimel Dubo Kax, Django Dubo Gigo mirebbiħa fil-tiġrija għawek Phone Refix Premier Plus number 3. Gigo, għadu kem ħarret xirebbiħ, b'dan bin numru 4 Django du Bokaj. Nifraħlek Ludvig. Tiġrija li kienet naqra taħraq mistennija u l-lum kajja li u s fil-fat għaw numru ta' nis li ġew ħames debuttanti ta' ċertu klassi li għadhom kem ġew importati u għallura nis kiet għettistenna din it-tiġrija. Kem taffetwa ukoll kol inti pala pressjoni me ta' tkun għettissu f-tiġrija pal din? ma Zwiemel ta' jibin Li jesni kelli naqrek, kax għatma tajtu galop. U jisek samat murdarba, darba provajni kollox il-lumu. Fil-fat, molli naqra fil-bidu, kond mollatura mullatura. Ifimni li t-setja, dik bizdajt nibza nista il-pija kvalita għandu daq sloħrajnu. Un <simitation> bat <simitation> minu laqwa jihawwil. Ludwig, kif għatta jepinti kellu ftit ta' diffikulta fil-bidu l rak u kol, tin kompletament minn zwimel l-ohra, u meta tkun għattati dak il-vantaċ li l-ċertu zwimel ta' kualita, dak il-ħin naħseb, tibda taħseb għajja kinti s-sessu le. li. Eja veru, imma, li kieku kinti għaj naħseb għana għalaw għara, imma, persli, ma jkunx ti sidu dak li kun kunet jipretendi. اللي بيشتربا هو <applause> وطلعتهم بعد تسعة يجي اللي يريد كيف وصلتوا هاتمر ولا حردورة دورة كن دجائيات زاتا من ترس براس مزيمة لكنا مقدم في المكشوف في اللوم نقراريه كل شرطو اندامنت برو في الأخر همس مية ديرت تشارلي أتبقى لك خفنا باور هي أكالي في كبيرة امبات مبات بدا البدايت نكره هنكله مش هم دايت نكلمه بدا ديني کلفه دوچک بیرم بات لنهرش ربی اخ نفرح لك so Seba jackpot vizzej bil-numru 8 jaqabin desi bil-numru 10 un bat għanna l-dofin hibe għaxra konfli 11, Cesarus Della Abel, numru 12, Bot Breton, 13 favori denej, 14, Giv nante 15, ID, Digdi per awek bidu tajjeb, al Viking, Dussarton, aktar il-barra minnu Jackpot Vizej, li koll, li kollu tluq tajjeb mal karotza awek, al kem kħet jibda bil numru 7, aktar il-barra Min l-istess Viking, Dussarton, li kun finalment Jackpot Vizej, fit-tini deratija u ġewa pajizna, li il-kman, tammek Min li istess Viking, Dussarton, li jizom il pocket ta' l-lider, Għaliex wek ed-din naraw un bat-tismima l-oħra fostom ero mangati lajn tajje f'tijet pozizjoni għaraja għanda l-Eagle de Vovil li palissa javvanza ferraba pozizjoni Da' segwiti u koll minn dak li juma li vinn demonso emmek u Konfli li t-lajn tajjeb f'dika l-ordni aktar ma jaddi id-distanza dawn izvimel aktar jirra gruppaw ruħom għawek forsi f'din il-fazi u kol bizvimel il-li t-lajn minn ta' barra edin naraw emmek il-li edna u kol fosloħrajn l l-dak li juwa id dik javvanza tlita fuq naħta barrajn għala qablu, però Igil Devovil ta' Polgarja li mur t fuq naħta barra. Fil-mikxuf, naraw ċedix postu, emmek fil-mikxuf Polgaria f'din il-fazi ta' tiġrija kif dawzim daħlu. fi dritta ta' uddimna fuq uddim dejjem Jackpot Vizej, Jackpot Vizej għawek dak li huwa Frederick Malli għal għetizom il-kmant mill-parteċipanti l-ohra, fostom dejjem Igil Devovil kif edna Fettini tini pozizjoni mal-naħa ta' barra tija u avvanz ta' dak li huwa eh, awek Viking du Sarton li kompli iżomm il-tini eh, pozizjoni f'dik l-ordni Ero Manga, Igil Devovil dejjem fil-mikxuf, eh, wara dawn għanna javvanza l-Divin Demonso ta' Daniel Debono minn konfli u eh, propju eh, Bod Breton li jissa jitla tlita fuq naħda barra jibda l attaktija u fi tal l-facċata meta ġekpot vizej feta ftit tal-marġni ta' vantaċ me lettu li jiet mill-istess Igil eh, Devovil, Igil Devovil għeti prova ikunu li finalmente imur fit-tini pozizjoni minn Ero Manga u Bod Breton, għawek Ero Manga tibda l-attak taħħa fit-tini pozizjoni tidher fos l-aktar veloċi fl ma konfli pala insegwituri ta' jackpot vizej, għandam bat li l-Bod Breton li sissa d-ma' ta fuq ħada barra minn divin Monso e kif daw zima deħlin fi dritta finali, jackpot vizej jissa jintlaħa minn Ero Manga u konfli wara għawek kif daw zima li jaraw koll il-Bod Breton u uh, propju koll il-divin demon il-laħqu għal-pjazzamenti fuq u dim, ġekpot vizej taħt l-attak ta' Eromanga, Eromanga tmur fuq u dim, Farruġa tmur fil lijt per mezz Eromanga u taħu koll l tini rebħa taħħa tal-ġurnata din id-darba fuq diknija Eromanga għek li nesċila toħroċ rebbiħ għawek rebbieħa biex bekk u koll ta' t-tini rebħa tal-ġurnata li l ċeriz Farruġa btul fuq ġekpot vizej konfli kifu koll emmek dofin hibel li finalment l sprint finali għaw jirnexilu jihu pozizjoni minn divin Demon Soreb, għawek fl aħħar tiġrija tal-ġurnata mela għal-xeriz farruġa fuq Eromanga, għawek propju il-din il-debba, propju ta' taħħa biex bekk kiena xira toħroċ lebbija għawek fil-tiġrija tal-klassi bronz minn kifedna il-parteċimanti l oħra fostom ġekpot vizej illi għawek kollu jikkuntenta bittini. Piazza. ċarri s-farruġa, nifirhu l-eku kol ta' din, rebħa, rebħa uħra l-lum waru nufsinar, sinar permetzu Ero manga. Il-kommenti tijak, rebħa li tasal specialment wara il-li kellek attaktajje fl-ħarmetri ċarri s Iwa, kienet l dawra fast ħafna, jisna ma bdejċi l-inniċi l-ħumal-pejs. Umbat jisum, s-slovieti l ma' s-septu l-ftuħ, reġtu mbadaġġajta d-dajt minn ġewa.